Il-ħadd Zarem Vassallo qal li fl-aħħar snin huwa ġieli ta' donazzjonijiet lill-Partit Laburista. L-għada tnejn il-mexxej Laburista ċaħaddin l-allegazzjoni u konferma li fl-aħħar snin il-Partit Laburista qatt maħa jew talab fondi lil Zarem Vassallo. Zarem Vassallo qatt ma ta' penny wieħed il-Partit Laburista. Ġifieri żgur f'dawn it-tliet snin laqatta u laqas tlabnieh ta' ħankun ċar. U jien informat ukoll fl-amministrazzjoni preċedenti ma kienx hemm minn dawn id-donazzjonijiet. Ġifieri ma nafx ma min qed jitkellem jew min qed jagħti. B'reazzjoni għal dan Zarem Vassallo qal li l-mexxej Laburista mhux l-ewwel darba li ġie mogħti informazzjoni ħażina. Jiena nikkonferma dak kollu li għad fil-intervista tiegħi. Probabbilment, mhux l-ewwel darba probabbilment il-kap tal-Oppożizzjoni ġie mod informazzjoni ħażina. Iżda meta mistoqsi semmi liema kienu dawk l-okkażjonijiet li qatt ta' flus lill Partit Laburista, Zarem Vassallo wieġeb hekk. Jiena ma ċert, intqettajta. Mal-ġurnal The Sunday Times Zarem Vassallo qal li fl-aħħar snin daqskemm ta' flus lill Partit Nazzjonalista huwa ta' flus lill Partit Laburista. Iżda meta mitlub jissostanzja dak il qal huwa wieġeb hekk. Din il-leġislatura kien hemm talbiet mhux mill-partit imma gażini lokali, sindki, laburisti, kunsilli, kandidati anke fl-elezzjonijiet li jridu hemm diversi dinja xi ħaġa regolari. Zarem Vassallo li fl-aħħar snin bena d-dar ċentrali u biljott privat tiegħu siefer mal-aħħar żewġ segretarji ġenerali tal-Partit Nazzjonalista qal li minħabba twemmin politiku tiegħu huwa ġieli bata taħt il-Partit Nazzjonalista. Li naf ikun hemm fejn aħna niġu l-irħas u minħabba forsi għax jibżaw huwa lili aħna nitilfu x-xogħol minn dak il-lajt. Zarem Vassallo li jmexxi Kermal taħat 3,400,000 euro f'sussidja djar tal-anzjani, kuntratt kbir ieħor li rebaħ huwa l-bini tal-Power Station ta' Dellimara fi żmien meta miegħu kien hemm jaħdem id-deputat nazzjonalista Xarlo Bonnici u l-ex-chairman tal-Malta Alex J. Tranter.